Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Idin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Marija Sillato. L-lum il-Knisja Eżies Fawdex tiċċelebra festa għażiża, il-festa ta' twaqqif ta' djoċesi. Kien il-Papa Piju IX li nhar is-16 ta' Settembru tal-1864 waqqaf id-djoċesi ta' Għawdex. U għalhekk bir-raġuni llum ejjew nitolbu u nirringrazzjaw il-Mulej ta' kemm grazzi xterdu fuqna, kif ukoll impoġġu u nitolbu għal raj spiritwali ta' din id-djoċesi, l-isqof tagħna Anton. B'dawn il-ħsibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruftalla bin il-Missier. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddejs, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek li inti il-Missier ta' kulotja. Għallimna niżżoħħajr li t-tieba tiegħek bla qies għal ġid kollu li tatina u inħobbuk b'qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Irrid infakkar il-grazzja tal-Mulej, insemmi għana ta' tifħir lill-Mulej għal dak kollu li hu għamel magħna. U għax kbira kienet il-ħniena tiegħu ma' Iżrael, meta mexa magħna skont l-imħabba tiegħu, skont it-tieba kbira tiegħu. U qal, iva, huma l-poplu tiegħi, huma wlied li ma jimxux b'wiċċ bieħor. U hu sar għalihom is-Salvatur fid-dwejja kollha tagħhom. Ma kienx xi messaġġier jew xi anġlu, imma hu stess salvhom għall-imħabba u l-ħniena tiegħu. U ħelishom, refaħħhom u għollihom dejjem fl-imoddi. Il-kelma tal-Mulej. Imbirek ismek Mulej għal dejjem, imbirek ismek Mulej għal dejjem. Kuljum imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-Mulej u ta' min ifaħru wisq u l-kobor tiegħu ma jistax jitqies. Imbirek ismek Mulej għal dejjem. Nisel lil nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru, il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-eġubijiet tiegħek jitħattu. Imbirek ismek Mulej għal dejjem. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża' ixandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħadded. It-tjubija tiegħek bla qies ifakkru, jgħidu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Imbirek ismek Mulej għal dejjem. Il-Mulej tajjeb u ħanin, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb il-Mulej ma' kulħadd u ħnientu akbar minn kull ma għamel. Imbirek ismek Mulej għal dejjem. Kull ma għamilt inrodlok ħajr Mulej u ħbibek iberkuk.
is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin, Ħuti, grazzja lilkom u sliem mingħand Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Jiena nizzaħħar dejjem lill-Alla tiegħi minħabba fikom, għal grazzja ta' Alla li jingħatat lilkom fi Kristu Ġesu, li fih intom stanejtu b'kollox, f'kull kelma u f'kull erf, skont max-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fuqkom. Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don, intom li tistenew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu blaħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidru fix-xirka ta' Ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddiż hu l-isem tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fiħdana u Eliżabettla imtliet bl-Ispirtu Santu u infexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt widnejja leħen it-tislima tiegħek. It-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fiħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ kull man tqalilha min naħħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħli ħinja, għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddiż u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driju, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla jiċkejknin. Mela b'kull ġid lil min hu bil-ġuħ u lil-lonja bagħathom il-barra b'xejn. Ħaħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk f'dan il-jum għażisek ta' twaqqif ta' djoċesi bir-raġun kollu u l-Knisja tistedinna bil-liturġija tagħha biex nitfgħu ħarsitna fuq Marija. Għaliex? Għax kif jgħallimna il-Konċilju, Marija hija mudell u ġbija ħajja tal-Knisja. Aħna mmorru l-Knisja biex insiru Knisja. Ftakru għadejn. Jien immur fid-dar ta' Alla biex jiena stess nimbidel f'tempju li jilqa' lill-Alla. U fil-Magnificat hawn dak kollu li għand tagħmel il-Knisja. Dak kollu f'Marija naraw dak
lina u int jeħtieġ inħarsu lejh biex dejjem insiru aktar nixbħu. L-ewwel ħaġa Marija mhijiex weħda. Imma bil-qawwa tal-Ispirtu f'ġufa qed ġor il-preżenza ħajja ta' Alla li sar bniedem. Il-knejjes tagħna mhumiex vojta. F'kull knisja hemm il-preżenza ta' Alla li qiegħda tistenniek. Hemm Alla li jrid jiltaqa' miegħek. Mhux ta' bxejn Eliżabetta x'tistqar, x'tgħid. Jien min jien biex Sidi tiġi għandi, biex il-mulej jiġi għandi. Kemm il-darba hu forsi aħna f'drabi immur lejn il-Knisja u nippretendi jien xi ħaġa mingħand Alla. Eliżabetta turina l-kontrarju. Eliżabetta tistedinna biex nistaġbu bl-imħabba ta' Alla u nistqarru u ngħidu jien min jien biex għandi din ix-xorti li niltaqa' ma' Alla. Jien min jien biex Alla għażel li jiġi u jgħix fija permezz tad-don tas-sagrament tat-tqarbin. U għalhekk Marija tistedinna u turina l-atteġġament li għandu jkollu fil-ħajja tiegħi. Irringrazzja lill-Alla. Faħħar lill-Alla. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Marija tistqar li l-ferħ tagħha mhuwiex ġej minn dak li għandha jew minn dak li akkwistat, imma l-ferħ tagħha huwa ġej kollu mill-preżenza ta' Alla f'ħajjitha. Umu bil-wifqa u rresqu għalhekk il-mulej Alla tagħna it-talbiet tagħna. Nitolbuk Mussier Qaddis biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq l-Isqof Anton, is-saċerdoti, katikisti, il-familji kollha tad-djoċesi tagħna. Għamel li huma jintebħu bil-preżenza tiegħek f'nofsna. Nitolbuk mulej għal mexxejja tan-nazzjonijiet sabiex huma jaħdmu wkoll sabiex fost il-bnedmin issaltan il-paċi, l-imħabba u s-sliem. Nitolbuk mulej għal morda kollha tagħna. Għatihom il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex anke huma bħal Eliżabetta jintebħu li inti qiegħed iżżurhom qrib is-sodda anke tad-tbatija tagħhom u mhumiex weħidhom imma tweżinhom bil-għajnuna ta' tant persuni. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ tagħna. Għamel li ż-żgħażagħ tagħna jarfu jisimgħu l-istedina tiegħek, jilqgħuha u jwieġbu b'ġenerożità għas-sejħat li inti tagħmlilhom. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej tkompli tbierek id-djoċesi tagħna. Għamel li din il-merħla ċkejkna tkun merħla li lesta dejjem timxi warajk u tagħmel ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, int li għamilt il-qalb bla teba tal-Verġni Marija, amara tal-Verb tiegħek u post qaddejs li fih inti tagħammar. Għatina l-Ispirtu tiegħek biex inissel f'qalbna il-preżenza tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajra l-grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoq ilna ninqdew bih għal glorja ta' ismek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma jeħtieġ it-tifħir tagħna, inti joġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswielna għas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u l-qaddisin u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u namlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina.
u la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. U Alla offrejnilek bratta ħajr is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li inti għamiltulna ikel spiritwali biex jimla l-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamel li aħna nitwettqu b'dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistħoqilna ġid ieħor minn għandek bi Kristu Siedna. Jew hekk impoġġu id-djoċesi tagħna taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pino. Ma ninsewx id-djoċesi ta' Għawdex hija iddedikata li tluħ fis-sema ta' Omna Marija. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.